5 snin ilu, sewa sew fit-19 ta' Marzu, il-Papa Franġisku ta' rigal lill-Knisja u lid-dinja meta iffirma l-eżortazzjoni apostolika Amoris Laetitia dwar il-ferħ tal-imħabba fil-familja. Għalhekk li din l-ittra sabiħa tal-Papa se tiġi infakra b'diversi attivitajiet li jibdew fit-19 ta' Marzu ta' din is-sena u jintemmu fis-26 ta' Ġunju tal-2022 fl-okkażjoni tal-10 laqgħa dinjija tal-familja li se ssir f'Ruma mal-Papa. Se tkun is-sena tal-Amoris Laetitia. Tajjeb li bi kliem ħafif u fil-qosor naraw x'wasslilna il-Papa b'din l-eżortazzjoni. L-Amoris Laetitia ġiet wara l-eżortazzjoni apostolika tal-Papa Franġisku Misericordiae Vultus, il-wiċċ tal-ħniena. Inkitbet kollha kemm mill-Papa nnifsu wara t-temmija taż-żewġ sessjonijiet tas-Sinodu dwar il-familja li sar fl-2015. Tikkumplimenta il-Misericordiae Vultus fl-elementi qawwija ta' ħniena u ta' maħfra. Fil-ferħ tal-imħabba, il-Papa juri li l-Knisja hi li tgħader, tifhem, tissapporti u hi lesta b'idejha miftuħa biex tħaddam fiha lill-familji kollha għax kif jgħid il-Papa, il-ferħ u l-paċi huma possibbli. L-eżortazzjoni tibda hekk. Il-ferħ tal-imħabba li tingħax fil-familja u wkoll il-ferħ tal-Knisja. Fiha l-Papa jifhem is-sitwazzjoni attwali tal-familja u dan jagħmlu b'saqajh mal-art għaliex jaf bid-diffikultajiet u l-isfidi li tiffaċċja l-familja. Huwa iħares b'ottimiżmu lejn dak li l-Knisja tista' toffri lill-familji. Jaf li ħafna nies ma jilħqux il-livell ideali u ħafna huma dawk li mhumiex jgħixu kif il-Knisja tistenna miż-żwieġ. Għalhekk jgħidilna li l-attitudni tal-Knisja trid tkun bħal ta' sptar fi gwerra, disinjata biex iddewwi lill-feruti. Il-Papa jgħid li kulħadd għandu jħossu parti mill-Knisja u għalhekk anke min ilu mbiegħed mis-sagramenti għandu jiġi inkoraġġit biex gradwalment jerġa' jkun sehem mill-komunità misranija. It-ton tal-Papa fil-ferħ tal-imħabba u wieħed ta' tenerezza. Tant li din il-kelma nsibuha 22 darba fl-eżortazzjoni, il-Papa jkellimna b'mod familjari bħal wieħed li jinsab viċin tan-nies u jagħmel mistoqsijiet tipiċi tal-ħlewwa tiegħu. Fl-istess waqt jurina d-dmirijiet tagħna lejn anfusna u fl-imħabba lejn l-oħrajn. Din l-eżortazzjoni hi ħafna itwal mill-Misericordiae Vultus fiha 325 paragrafu li fihom il-Papa jidħol ħafna fil-fond dwar suġġetti marbutin mal-familja, mar-relazzjoni bejn il-koppja, iż-żwieġ, is-sesswalità, it-trobbija u l-edukazzjoni tat-tfal. Matul l-eżortazzjoni, il-Papa jerġa' jippreżentalna l-wiċċ ta' Alla li ma jikkundannax imma li jrid jiġi fuq il-mejda magħna biex bid-dialogu jagħmel eħfef il-mixja tagħna lejh kuljum u dejjem aħjar. Il-Papa qed jistedinna insibu ħin biex naqraw l-eżortazzjoni il-ferħ tal-imħabba u naqrawha skont is-sitwazzjoni partikulari li ninsabu fiha ta' koppji, ta' persuni mhux miż-żewġa jew ta' nies fil-pastorali u jqiegħed il-familja u l-imħabba fiċ-ċentru tal-Knisja li hi il-familja
tal-familji.